Ngħixu realtà fejn kull Malti wawċi qed iħossu f'gat f'pajjiżu stess, popolazzjoni esaġerata u għoli tal-ħajja li iktar ma jmur iktar qed tiżdied. Iżda Roberta Bela iħoss li kollox għaddej tajjeb ħafna. Dawn it-temi kienu suġġetti ewlenin li ġew diskussi waqt intervista li saret lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fuq Net FM. Bernard Grech qal li l-għoli tal-ħajja saret bla kontroll bin-nies mhux ilaħqu mal-ispejjeż kollha li qed jaffaċċjaw ta' kull xahar. Roberta Bela qed ikompli jaħrab mill-problema. Llum m'għandniex għoli tal-ħajja ta' ftit sens. Llum għandna għoli tal-ħajja ta' mijiet ta' euro. Saqsu lil familji Maltin u Għawċin. Anzi ngħid inti li qed tisma', inti taf, issaqsi l-ħadd. Għax inti żgur qed tħoss l-għoli tal-ħajja. U evidenti li Roberta Bela għata qalbu li jindirizza l-għoli tal-ħajja. Bil-Partit Nazzjonalista ilu xhur u snin jagħti soluzzjonijiet għal dan, pa' tneħħija tat-taxxa fuq iż-żieda fl-għoli tal-ħajja u negozji li għandhom jingħataw inċentivi meħtieġa. Flimkien aħna bil-viżjoni tagħna iva nindirizzaw saħansitra l-għoli tal-ħajja b'mod ikkonċentrat, bil-aqal, imma wkoll b'determinazzjoni u b'kuraġġ ħalli n-nies ikollhom il-ħajja ta' kwalità illi jixrilhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni favur il-Maltin mhux biss fejn tidħol il-kriżi tal-għoli tal-ħajja, iżda wkoll fejn jidħol il-mudell ekonomiku. Fix-xhur li għaddew, il-Partit Nazzjonalista kien ħolloq 10 setturi ekonomiċi ġodda biex nimxu ma' żminijiet tal-lum. Irridu mudell ekonomiku illi jkun ibbażat fuq setturi ekonomiċi importanti li għandna li bnejna aħna meta konna fil-gvern u li m'għandix dubju għax għandna rrieda politika, għaliex għandna l-ħila u l-kapaċità u għaliex we are tried and tested. Li nagħmlu wkoll setturi ekonomiċi ġodda. Bernard Grech qal li hemm bżonn ta' pjan ekonomiku ċar li jagħti nnifs lil Maltin u l-Għawċin. Mhux biss nixtiequ li konna direzzjoni aħjar, hemm bżonn li konna direzzjoni aħjar. U dik id-direzzjoni aħjar aħna diġà tajnija fil-viżjoni tagħna u se tkun u tibqa' l-viżjoni tagħna. Li konna ekonomija, mudell ekonomiku differenti li huwa bbażat fuq il-kwalità u ma jibqax ibbażat fuq li konna żieda biss fil-popolazzjoni. Dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia, l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk Roberta Bela m'għandux jaħbi l-inqas ħaġa li jista' jagħmel inkjesta pubblika. Iżda iktar ma jkompli jwebbes rasu, iktar qed juri li qed jaħbi xi ħaġa mill-poplu Malti u Għawċi. Għandna gvern illi ma jridx jara kif itejjeb il-qagħda tas-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Bernard Grech qal li kull persuna qed turi li tixtieq issir l-inkjesta pubblika iżda mbagħad tara li l-Prim Ministru iżolat jibqa' jgħid li l-inkjesta pubblika ma jagħmilx.